Aħna l-ġid li noħolqu għal ġenerazzjonijiet preżenti u futuri biex jibqgħu igawdu it-tfal tagħna u t-tfal ta' tfal tagħna. Dan kien il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta kien intervistat f'attività politika li saret fi Pjazza San George fil-Belt Valletta fejn kompla jispjega f'aktar dettall il-proposti li b'mod kontinwu qed iħabbar il-Partit Nazzjonalista. Aħna iva ninvestu u nonfqu l-flus, imma dawk il-flus se nkunu qegħdin inġibuhom minn pilastri ekonomiċi li se nkunu qegħdin nibnu u dawk li bnejna fis-snin li għaddew għaliex permezz tagħhom nistgħu nkomplu nkattru il-jobs u nistgħu lilek miegħek nagħtuk ekonomija aktar b'saħħitha. Hawnhekk Bernard Grech spjega kemm importanti li pajjiżna joħroġ mill-Grey List fejn tenna il-weda li gvern ġdid nazzjonalista joħroġ lil pajjiżna minn din il-lista għaliex il-mument li fih Malta toħroġ ikollna ċertifikat li dan huwa pajjiż nadif. Matul din l-intervista, Bernard Grech saħaq li gvern immexxi minnu ser ikun qed jippremja ċittadinanza attiva u lil dawk il-persuni li jaħdmu biex ikomplu jtejbu lil pajjiżna f'kull mod. Intant din l-attività kienet indirizzata wkoll mill-avukat Anthony Sammut li għandu esperjenza twila fil-qasam tan-negozju f'pajjiżna u faħħar il-proposta ta' investiment ta' €1 biljun mill-Partit Nazzjonalista biex jinħolqu 10 setturi ekonomiċi ġodda. Ħafna b'soddisfazzjon dawn il-miżuri li ħarsu lil-in mill-industri tradizzjonali tagħna, dawk irridu nieħdu ħsiebhom għax hemm ħafna negozji żgħar fir-retail, fil-wholesale u fl-industri tradizzjonali u fis-servizzi, però llum il-futur irridu nħarsu lejn dinja diġitali, speċjalment għaliex hemmhekk nistgħu vera nużaw it-talent Malti għaliex dik hija l-iktar riżorsa importanti li għandna Malta. Għamel l-intervent tiegħu wkoll il-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella li appella lil partiti politiċi biex jaħdmu fuq il-prinċipju ta' equal pay for equal work għaliex il-Gvern Laburista qed jikser dan il-prinċipju. Waħda mid-deċiżjonijiet importanti u li hawnhekk għandna bżonn indawru ftit l-isterik huwa fuq ekonomija ta' kwalità. L-ekonomija ta' kwantità, tajjeb, ta' numri, tajjeb, mhijiex eżattament l-aħjar strateġija għal pajjiż tagħna. Qed ngħidha għaliex aħna għandna l-limitazzjoni tagħna fiżika imma mhux ta' ħiliet. M'għandniex limitazzjonijiet fil-ħiliet u hemmhekk nistgħu nikkompetu, hemmhekk nistgħu nġibu attrazzjoni ta' investimenti li jkomplu jżidu il-paga tal-ħaddiem. Min-naħa tiegħu il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li l-programm elettorali li se jippreżenta fil-jiem li ġejjin se jindirizza propju din l-isfida. Dan huwa l-mument illi nkomplu nispjegaw li qegħdin nersqu lejn għażla f'kull ġurnata se nkomplu nispjegaw din il-viżjoni li fiha mhux biss int tista' tirnexxi imma li fiha kull min irid jimxi il qudiem, kull min irid jagħmel il-ġid se jsib gvern immexxi minna li se jkun qiegħed iwieznu, se jkun qiegħed jgħinu jinvesti, se jkun qiegħed jinċentivah, se jkun qiegħed jara li dik il-persuna twettaq il-ħolma tagħha biex kulħadd ikun l-aħjar verżjoni tiegħu innifsu. Kien Kutajjar, Net News.